L-eks deputat nazzjonalista fiż-żmien gvern nazzjonalista Ġampjer Farrugia talab li jinħoloq partit ġdid li kun aktar liberali. Dan wara li fl-elezzjoni ġenerali ta' naressib li għadda il-Partit Nazjonalista ġarra plakbar terfa elettorali mill indipendenza lawn u li hija t telfa konsekutiva għal-Partit Nazjonalista. Ġampier Farrugia li kien president tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazjonalista fi żmien Lorenz Gonzi f'kitba fuq Facebook għal li l-Partit Nazjonalista għandu problema eżistenzjali. Farrugia għal kif il-Partit Nazzjonalista u għamifni b-diversi b'referenza għall-establishment nazjonalista li għandhom irridni tal-partit immexxi minn Bernard Grek. L-ex-president tal-ezekutif tal-Partit Nazjonalista Zittjajt, li il forzi konservativi fil partit Nazjonalista jridu jibqgħu hekk u ma jinbidlux għaliex dik il ġlida ta' -hajitum f'din il-kidba fuq Facebook, l-ex membru parlamentari tal-Partit Nazjonalista appella li jek tassow nazzjonalisti nazjonalisti jemnu f'demokrazija għandu jinħoloq movimen ġdid li jkun liberali u mux jkun konservativ. Skont ġampjer Farrugia, il-Partit Nazjonalista laħa il-qoċċata meta rebaħ l-elezzjoni ġenerali tal-2003 li wassal biex Malta tissieħeb fl-Unjoni Ewropea imbat minem għabba t ta' tan-nizla. Ġampjer Farruġa kien deputat fil-gvern ta' Gonzi Pien li kritika ħafna l-ex kap nazjonalista u ex preministru Lorenz Gonzi. Fost loħrajn il-tabib Farruġa kien kritika l ta' 500 toro fil-ġima l-gvern ta' Gonzi tal-il-ministri